Il-Federazzjoni Maltija tal-Organizzazzjonijiet għal persuni b'diżabilità għadha kemm ippubblikat studju li jitratta sitwazzjoni preżenti f'pajjiżna fejn tidħol l-assistenza personali lil persuni b'diżabilità. L-istudju li sar minn Dr. Lara Bezzina li la taħdem fil-qasam tad-diżabilità għal aktar minn 18-il sena bl-għajnuna tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat u konformi mal-ħidma li għaddejja bħalissa dwar ir-riforma tal-iskema tal-assistenza personali għal persuni b'diżabilità li titmexxa mill-Aġenzija Support. Din ir-riforma hija miżura tal-manifest elettorali tal-Gvern u li dwarha bħalissa hemm fis-seħħ perjodu ta' konsultazzjoni pubblika. Il-pjan proposti jinkludi l-kollaborazzjoni sieħa ta' diversi imsieħba soċjali, inkluż il-persuni b'diżabilità nfushom, professjonisti, esperti ewlenin mis-settur tad-diżabilità u organizzazzjonijiet tas-soċjetà ċivili lokali u barranin, fosthom il-European Network on Independent Living. Min-naħa tagħha il-Miss l-Inklużjoni, il-Volontarjat u d-Drittijiet tal-Konsumatur, Giulia Farrugia Portelli, qalet li l-pubblikazzjoni tal-istudju wasal f'punt ideali għax hu parti mill-proċess ta' konsultazzjoni li pajjiżna qiegħed jagħmel fuq ir-riforma għall-assistenza personali għal persuni b'diżabilità. Li jkollok riċerka ta' dan it-tip wieħed jara bħala ta' għajnuna biex wieħed meta jkun qed ifassal leġiżlazzjoni tkun imsejsa fuq fatti u anke fuq dak li s-settur ikun jixtieq jew inkella qiegħed jissuġġerixxi. Il-perjodu ta' konsultazzjoni dwar riforma mnedija mill-Gvern tagħlaq fit-30 ta' Novembru li ġej.